Tikber il-konfużjoni dwar il-master plan ta' Pjazza San George Fawdex bil-Ministru Ġewett Janabela jisħaq li jaqbel ma' dak li qalet l-NGO fl-imkien l-ambjent aħjar, ċoħe il-master plan tal-gvern huwa wieħed li ser jifgal kollox din il-pjazza, messaġġ li twassal b'saħħa anke mit-tmexxija tal-Bażilika. Din il-kontroversja bdiet wara l-gvern propona pjan għal din il-pjazza, pjan li anke skont l-Arċiprizz tal-Parroċċja ta' San George fir-Rabat ser joħloq aktar problemi milli diġà hemm, dan apparti kritika qawwija minn bosta NGOs ambjentali li saħħu kif il-kummerċjalizzazzjoni estrema qed tifgal kollox din il-pjazza storika. Net News tkellem għall-Ministru Awċi Ġewett Janabela li rrifjuta li jirrispondi b'mod dirett jekk dan il-master plan u x'ser jgħin is-sitwazzjoni tal-istess pjazza għalkemm fl-istess nifs saħaq illi jaqbel mal-NGOs. Kull fejn hemm pjazzas u spazji pubbliċi li ma jistgħux jidħlu servizzi bħal ma qed issemmi inti servizzi għall-ambulanza dik xi ħaġa li tinkwetani. Taqbel ma dak li qalet l-NGO? Iva, qed ngħidlek li hemmhekk huwa post pubbliku għal kulħadd u jiena ma nsibx hemm ħażin li jkun hemm aċċess għal kulħadd. Din l-istqarrija min-naħa tal-Ministru tmur kontra l-pjan li preżenta Stefan Zrinzo Zoppardi u tkompli toħroġ il-konfużjoni fih dan il-Partit Laburista, konfużjoni illi minna qed ibatu r-residenti.